għawkom għas-sezzjoni dedikata lill-klieb. Naf li hemm ħafna minnkom għandkom il-klieb bħala pets fid-djar tagħkom u tkunu qegħdin tistennew din is-sezzjoni għaliex din is-sezzjoni kif tafu tajjeb niltaqgħu ma' breeds differenti. U din il-ġimgħa nilqa' miegħi lill-Leeandra Mifsud Mizzi għal din is-sezzjoni. Grazzi Leeandra talli erġajt magħna hawnhekk u ġibtilna wkoll breed oħra differenti. Ningrazzja wkoll Leeanne Hawkins li qiegħda hawnhekk magħna u li hija l-owner li għas-sit ta' din il-breed li għandna magħna llum li hija Japanese Shiba Inu. Mela nħalli fidejk Leeandra ħalli tagħti ftit informazzjoni dwar din il-breed partikolari. Fidejk Leeandra. Insellem lek ġewwen insellem il-telespettaturi kollha ta' Madagaskar. Kif qatt tajjeb inti din il-ġimgħa proprju għandna l-Japanese Shiba Inu li kif jindika l-isem hija razza li toriġina mill-Ġapan. Fil-fatt hija waħda mis-sitt razzetz nazzjonali tal-Ġapan, meta nitkellmu fuq Eastern daw il-pajjiżi Ażjatiċi ħafna drabi naħsbu f'moħqrija. Fil-fatt il-Ġapan huma pajjiż li huma proud ħafna mill-heritage tagħhom u proprju dawn ir-razzetz huma biex ngħidu hekk kważi kważi protetti. Min forsi segwina l-ġimgħa l-oħra hija flimgħana kellna l-Akita Inu, Japanese Akita Inu, li hija razza simili ħafna għal din però hija ikbar. Biex imorru daqsxejn fuq l-apparenza, il-Japanese Shiba Inu għandhom propju widnej li huma triangular u kemmxejn żgħar u jekk wieħed forsi ħares li għajnihom jinduna li huma almond shaped. U kemmxejn żgħar u spazzjati bejniethom. Bħala kuluri jiġu ferba kuluri, l-aħmar li qed naraw lil-sushi hawnhekk. Dak li nirreferu għalih bħala sesami li huwa aħmar b'isud ftit tnaqqix ta' iswed. Il-tricolor li jkunu iswed bażikament suwed b'xi marki kannella u l-abjad li kważi abjad jgħidu dwek, però huwa biex ngħidu hekk in-naħa l-istess kulur li għandha sushi fuq in-naħa ta' wara ta' demba. Bħala grooming il-klieb għandhom double coat, allura jwaqgħu darbtej fis-sena. U għandhom isu bżon dak il-naqxin grooming darba fil-ġimgħa braxxjatura tajba. Ovvjament meta l-kelb ikun qed iwaqgħu wieħed irid jieħu ħsieb li jibraxxjhom iktar ta' spiss. Bħala size huma biex ngħidu hekk is-size ideali, l-irġiel meta wieħed ikejjel mill-ispalla sal-art jikbru 39 cm filwaqt li n-nisa jikbru 36 cm. Ovvjament għandek dawk il-2 cm l-hemm u l-hawn li mhux ħatagħmel daqshekk differenza. Bħala temperament huma klieb li huma koraġużi ħafna, jitgħallmu ħafna u huma alert jekk forsi tinnota l-sushi hawnhekk il-ħin kollu moħħ fl qed jiġri fl-istudio, ma proprju ma jħarbela xejn. Għalkemm huma klieb żgħar, xorta waħda għandhom bżonn tal-eserċizzju, fil-fatt għandhom bżonn madwar sija kuljum. Però għalkemm ngħidu li għandhom bżonn sija kuljum eżerċizzju ma kapaċi jieħdu ħafna iktar eżerċizzju minn hekk. Jiġifieri jekk forsi wieħed għandu lifestyle kemmxejn iktar attiva, jew forsi jħobb imur jimxi fit-tul, dawn il-klieb huma wkoll klieb li wieħed jista' jaddatta għalihom. Bħala klassifikazzjoni fejn jidħlu shows jidħlu bħala group 5 fis-sistema tal-FCI li huma spitz and primitive types fil-fatt huma razza li jaqgħu taħt l-spitz u fejn jidħlu s-sistema Angliża taqa' taħt il-utility group. Meta daw oriġinarjament kienu jintużaw għall-kaċċa tal-game tal-art biex ngħidu hekk bħal fnik u klibs, skużawni, u annimali żgħar oħra. Però ġieli ntużat ukoll għal kaċċa taċ-ċrief u ħniżar slavax. Ġifieri kif wieħed jista' jinduna għandhom daqsxejn xogħlijiet mhux ħażin. Hawnhekk fil-fatt għandna lil sushi. Sushi għandha madwar 10 xhur, 7 xhur, skużawni. Għandha 7 xhur, ġifieri bħala size, bħala oli forsi tikber ftit ieħor, però ovvjament imbagħad il-kelba tkun trid tiżviluppa xi ftit. Esattament. Tajjeb, ħafna interessanti, Leeandra. Forsi nsaqsu ftit Leeanne, għalfejn deċidejt li ikollok din il-breed? Raġel tiegħi minn dejjem kienet toġbu il-breed. Apparti minn hekk huma bħala size huma klieb adattati għal ġew appartamenti forsi minn m'għandux dar daqshekk kbira jew forsi xi bit ħajmin kbira. Għax jibqgħu żgħar ma jikbru. Eżatt, ma jikbrux daqshekk. U għax kienet toġobna, studejna naqa' fuqha biex nagħu x'għaddatta tagħlina. Bħala klieb huma indipendenti wkoll, jiġifieri peress li aħna nkunu xogħol huma tajbin għalina. U għax oġbuna bħala x-xejp tagħhom għajmin inkuferuma. Tajjeb ħafna.
huma klip intelligenti. Mhux hekk, jiġifieri jitgħallmu malajr. Iva. Rasom jibsaw ukoll imma. Ukoll. Qed inkiex fost segreti hawnhekk. Tajjeb, rigward il-grooming. Naf li Leeandra qalet li għandhom double coat, tajjeb. Però xi rikjedu ġifieri kemm il-darba jinħaslu, kemm il-darba tittibraxxjhom, xi rikjedi bħala grooming? Nibraxxjaha bħalma qalet Leeandra darba fil-ġimgħa, ġiet anke darbtejn fil-ġimgħa, però bħalissa huwa żmien li twaqa' naqas u mhux ħażin, huma żminhom ra nipprova nibraxxjaha anke ġieli erba' darbiet fil-ġimgħa. Sakemm twaqa' ovvjament il-coat tagħha. Bħala naħsel biex naħsilha ma naħsilx daqshekk ta' spiss, għax pens li għandha double coat ma jagħmilx daqshekk tajjeb. Jiġifieri forsi minndu ġib taħsil ta' forsi tliet darbiet. Ma naħsilx daqshekk. Fil-fatt wieħed jara ċen li mhuwiex tajjeb li taħsel dawn it-tip ta' klib iktar ta' spiss minn darba fix-xahar. Ovvjament jekk il-kelb ikun nadif m'għandekx għal fejn taħslu s'intendi. Però iktar ta' spiss minn darba fix-xahar qed ngħidu diġà huwa ħafna. Ġifieri kemm jista' jkun nevitaw li naħsluhom. Ovvjament il-klib ikollhom iż-żejt fil-ġilda tagħhom fuq il-coat tagħhom. Meta inti qed taħsilhom kull darba qed tneħħi dak iż-żejt naturali biex ngħidu. Trattid. Dan meta kien għadu kien ta' żgħira ħafna. Hemmhekk kellha xi 3 weeks. Kellha dak kien tiftaħajna. Ġibtuha ġifieri din ġibtuha minn barra jew ibrid tagħkom? No, minn hawn Malta minn Malta. Tajjeb ħafna. U hawnhekk kibret naqra iktar hux hekk. Eżatt, hawnhekk l-ewwel darba ġibni għad-dar. Tajjeb. Vera, ikelba waħda jew għandkom klieb oħrajn. Lila biss għandna. Lila biss għandkom, tajjeb. Tajjeb ħafna, minn qed naraw ritratti ovvjament, qed naraw l-stages meta kienet żgħira u meta tikber ftit. Kif tmorru toqgħod waħda, kif speċi forsi intom taħdmu ġifieri toqgħod waħda mbagħad forsi flaxija toħorġuha għal dik il-passiġġata, kif tqasmu l-ġurnata magħha? Ifimni fil-ħodu tkun waħda ovvjament id-dar sakemm ma jkunx hemm ir-raġel tiegħi magħha fis-sens għax jaħdem dejjin dejout allura kollu ġurnata magħha. Ġeneralment meta jkun xogħol niġi wara x-xogħol, noħodha mixja biex tagħmel il-bżonnijiet tagħha wkoll. U ġieli fejn hemm malqa' żgħira noħodha tilab hemmhekk nitfala xi ballun u naħlilha naqal l-enerġija. L-enerġija enerġetiċi dawn it-tip ta' klieb? Nitkellem fuq il-kelba tiegħi hija jiena enerġetika qed titaħli naqal enerġija kuljum. Eżatt, importanti l-eżerċizzju wkoll hux hekk ġifieri. Importanti. Minnaħa tiegħek Leeandra forsi xi konklużjonijiet rigward nixtaq tinsaqsik ukoll rigward il-liter. Meta biex iweldu ibatu dawn it-tip ta' klieb u xi kemm ikollhom bħala liter? Ifimni, bħala liter ġeneralment isu bejn 4 u 7 tiġriwi. Ma nafx kemm kienu liter 4 fil-fatt ekku proprju average. L-MX sejrin. Ma tantx għandhom problemi meta jiġu fejn iwellu, għal fatt li pereżempju mhumiex razza li għandhom rashom kbira komparata mal-kumplament ta' ġisimhom. Ara ġeneralment iweldu naturali. Jiġifieri as such m'hemmx ma jkollhomx daqshekk problemi. Tajjeb ħafna. U l-aħħar mistoqsija bħala shows tajjeb, naraw din it-tip ta' breed forsi hawn Malta jew ma tantx. Le fix-shows bħalissa hemm ftit mhux ħażin. Ejja razza li għalkemm forsi hija ġdida għal dawn l-aħħar snin biex ngħidu hekk forsi bdiet tidher Malta tul dawn l-aħħar snin qed taqbad ftit mhux ħażin. Kif għadna qabel hija razza li mhijiex kbira ħafna, allura adattata proprju għall-appartamenti u djar tagħna biex ngħidu hekk. Forsi wieħed m'għandux dak il-ġnien kbir, m'għandux dak il-bejt fejn il-kelb jista' jeħli daqsxejn enerġija, ovvjament trid toħroġ hemm regolari, però qed taqbad bil-mod il-mod. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna wasalna biex naqgħu din is-sezzjoni, grazzi ħafna lil-Lien li jogħġob ġibilna din il-kelba verament grazzjuża ta' din il-breed, il-Shiba Inu, Japanese Shiba Inu, verament interessanti, u grazzi wkoll lil-Leeandra tal-informazzjoni li għaddetilkom dwar din il-breed li tkellimna dwarha llum. Infakkarkom biex tagħmlulna like fuq il-Facebook page tagħna kif ukoll tistgħu tgħaddu xi domandi. Lil-missina li kolli hawnhekk u fakkarkom li tagħmlu like ukoll biex kont tistgħu tirbħu dawn ir-rigali li hawnhekk li jinsabu hawnhekk ħdejja. Minn hawnhekk issa se nkomplu bil-programm tagħna.